F'konferenza tal-aħbarijiet fir-Rialto bit-tema Malta flimkien, il-Prim Ministru Robert Abela ppreżenta setta proposti interessanti għan-negozji u li għandhom lan li jkomplu jsaħħu l-ekonomija u jinħolqu aktar impjiegi ta' kwalità. Waħda mill-proposti interessanti hija dik magħrufa bħala il-Profit Reinvestment Scheme. Din l-iskema se tkun immirata għal dawk in-negozji li jinvestu liħ fin-negozju stess. Lil dawn in-negozji il-Prim Ministru qal li jekk jingħata l-fiduċja se jtihom rifużjoni sħiħa tat-taxxa fuq dak il-profit li jerġa' jiġi investit. Lil dawn in-negozji se nagħtuhom rifużjoni tat-taxxa sħiħa imħallsa fuq dak il-profit li jiġi reinvestit mill-ġdid fin-negozju tagħhom. Din il-miżura tikkumplementa dak diġà mħabbar dwar il-corporate tax rate. Jiġifieri it-tnaqqis tal-corporate tax rate minn 35% għal 25% fuq l-ewwel 250,000 ta' profit li jiġi reġistrat ta' kull sena. Dan se jkun japplika għal kulħadd. It-tnaqqis li qed nipproponu aħna mhu marbut b'ebda kundizzjoni. Fost proposti oħra li tħabbru favur garanzija l-ekonomija b'saħħitha se tiġi inċentivata s-sostenibilità tan-negozji billi l-Gvern ikopri ħlas ta' energy audits għal kumpaniji mikro u żgħar u se tiġi inċentivata l-qalba sostenibbli tal-operat tan-negozji. Dawn in-negozji żgħar u medji se jingħataw tax credits billi titwassal l-eliġibilità ta' skemi tal-Bank Malta l-Iżvilupp biex is-settur privati gawdi minnhom billi jippreżenta proġetti ħodor u joħloq dawk magħrufa bħala green jobs. Il-Prim Ministru propona tfassil ta' qafas legali għal startups biex tiġi introdotta skema ta' tassazzjoni aktar favorevoli għalihom. U biex inkunu inkubatur ta' idejat se nikkumplementawh bi private equity fund li jipprovdi kapital għall-startups. F'dan se nkunu qed nagħtu priorità lill-eco startups. Lil dawn se nkunu qed nagħtuhom mentorship professjonali, inċentivi fiskali u l-formazzjoni ta' minimum viable product. Il-Prim Ministru ħabbar ukoll proposta ta' one-stop shop ta' għajnuna għall-startups biex is-servizz ikun aċċessibbli kollu taħt saqaf wieħed.